Il-karriera ta' carer mal-anzjani tirrikjedi paċenzja u impenn. Iżda b'xorti tajba jidher li qed jiżdiedu dawk li jridu jaħdmu fis-settur. Fil-fatt fl-aħħar sejħa l-kors ta' Care Assistant applikaw 75 persuna, fis-snin preċedenti kienu japplikaw biss 43. Ir-Residenza San Vincenz de Paul illum il-ġurnata hija magħmra b'sessjoni apposta fejn jista' jsir it-taħriġ. Sessjoni li qabel kienet sempliċement spazju mhux użat. Rudolf Cini, Chief Nursing Manager fih dan l-istess residenza, spjega taħriġ li jingħata. Mbagħad jibdew l-orjentament tal-Isptar ta' San Vincenz, u mbagħad jerġa' jkollhom il-prattika li jagħmlu numru ta' żmien hands-on fis-swali allokati ma' nurse ngħidu l-mentor apposta biex ikun jista' jigwidhom biex jagħtihom taħriġ meħtieġ fil-prattika, mbagħad jerġgħu jmorru lura għat-teorija u eventwalment l-eżami. Dan il-kors issa huwa akkreditat mill-Università ta' Malta u mill-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Għolja. Matulu il-carers jitalmu dak kollu li għandhom bżonn biex fil-ħidma tagħhom iżommu id-dinjità tar-residenti. L-ewwel nett inti huwa knowledge based, ġifieri inti jekk ħajkunu jafu ċertu affarijiet, ċertu kondizzjonijiet, ċertu sitwazzjonijiet li ġib l-anzjanità magħha, ċertu attenzjoni ta' kif għandek tagħmel affarijiet bażiċi bħal pereżempju taħsel pazjent, id-dinjità kif se żomma, r-rispett kif se żommu. Dan huwa konfermat mill-carer stess. Marjella Corti jistemmen li l-kors ħina biex taħdem aħjar. Jgħinna mela għaliex li nkunu prattikajna mbagħad nkunu nistgħu nwettquh magħhom. Jgħinna kif nħendiljawhom, kif nisimgħu il-problemi tagħhom, nitimgħuhom ovvja għax kulħadd ikollu l-istage tiegħu. Ir-residenti infushom bħal Mariano D'Amato wkoll huma xhieda tar-riżultati li jħalli taħriġ f'każi bħal dawn. Tajjeb, jien m'għandix xingerger, kemm mal-carers u kemm man-nurses. M'għandniex xingergru. Iwa, iżelu bina. Jien m'għandix xingerger, isniet id-dar bil-kemm mhux ħajm id-dar.